Għal-ħabta tal-11 tal-4 filgħodu l-Partit Laburista ħabbar li l-mexxej Laburista Joseph Muscat kien se jkun qed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet f'Bormla. Matul din il-konferenza tal-aħbarijiet, il-mexxej Laburista tkellem dwar il-proġett ta' Baċir numru 1 li wara li ilu jkun imwiegħed snin twal, issa qed isir b'nuqqas ta' pjanar sħiħ. Id-dati ta' tlestija li nataw għalih qatt ma ntlaħqu u dan b'detriment ta' residenti Bormliżi u tal-madwar. Dan huwa monument ieħor tal-inkompetenza tas-sistema Gonzi PN. Madwar 3 sigħat wara li tħabbret il-konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista u inqas minn siegħa qabel ma din fil-fatt bdiet, il-Gvern ħareġ stqarrija li fiha ntqal li bidel il-kuntrattur fuq il-proġett għaliex ix-xogħol waqa' lura. Joseph Muscat irrimarka li dwar din is-sitwazzjoni serja, il-Gvern iċċaqlaq biss għaliex il-Partit Laburista kien se jindirizza din il-konferenza tal-aħbarijiet. Nittamaw li issa din ma tkunx biss nar ta' ktibel imma fil-verità tittieħed azzjoni deċiżiva biex dan il-proġett jitlesta. Nfakkarkom ukoll li hawnhekk mietet persuna. Saħaq li r-residenti ta' Bormla u tal-lokalitajiet tal-madwar mhumiex tat-tieni klassi u esprima solidarjetà ma' residenti u mal-komunità kummerċjali li ilhom xhur sħaħ isofru minn trabijiet u inkonvenjenzi. Is-sitwazzjoni saret waħda intollerabbli u insostenibbli. Il-mexxej Laburista appella lil Prim Ministru biex qabel ma jmur fil-kċejjen tan-nies imur fit-toroq u jara bajnejh xemm ħażin. Indirizza wkoll din il-konferenza tal-aħbarijiet id-deputat Laburista Charles Buħaġar li ta' rendi kont tal-wediet li ilu jagħmel il-Gvern dwar meta suppost kellu jinbeda u jitlesta dan il-proġett li ma wedi baqgħu ma nżammux. Buħaġar semma wkoll kif se jintilfu 60 spazju ta' parkeġġ bil-Gvern baqa' ma ħasibx għalihom meta diġà teżisti problema ta' nuqqas ta' parkeġġ.